Il-Ministru Chris Bonnet wiegħed ħafna imma wettaq ftit b'numru ta' lokalitajiet f'pajjiżna spiċċaw jesperjenzaw kaos totali bil-konġestjoni ta' traffiku f'kull ħin tal-ġurnata u x-xogħlijiet fit-toroq li qed jesperjenzaw dewmien kbir. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba' filgħodu u li kienet indirizzata mix-Shadow Ministers Mark Anthony Sammut u Joe Giglio illi tkellmu dwar il-problema ta' traffiku f'pajjiżna bil-gvern ta' Robert Abela spiċċa ħalla numru ta' miżuri fuq l-iskaffa. Waqt id-diskors tiegħu ix-Shadow Minister Mark Anthony Sammut qal li numru ta' miżuri li kien ħabbar il-Ministru Chris Bonnet kellhom jitlu fis-seħħ sal-aħħar tax-xahar li għadda, iżda sissa m'hemm l-ebda indikazzjoni dwar jekk uħud minn dawn il-miżuri u mis se jitwettqu. Huwa fakkar il-miżura li wieħed jagħti lura l-liċenzja għal għotja ta' 25,000 euro spiċċa ġiet deskritta bħala proġett pilota u allura jidher biċ-ċar li din il-miżura saret mingħajr ebda studju u mingħajr ħsieb dwar kemm se tiswa din l-iskema. Wieħed jista' jinnota l-keos li kellna fl-inħawi ta' San Ġiljan, l-inħawi tal-Mellieħa, l-inħawi ta' Ċirkawwa, l-inħawi ta' San Pawl il-Baħar, li tkompli jrid li mhux qed isir lanqas pjan bażiku ta' traffic management meta isiru dan it-tip ta' xogħlijiet. Aħna nemmlu li x-xogħol irid isir bi pjan, nemmlu li fit-trasport hemm bżonn strateġija fit-tul illi primarjament tibda twettaq proġett ta' trasport tal-massa u twessaw it-tejjeb mod drastiku s-servizz ta' trasport pubbliku. Min-naħa tiegħu x-Shadow Minister Joe Giglio qal li t-toroq f'pajjiżna qed jesperjenzaw konġestjoni ta' traffiku f'kull ħin tal-ġurnata u l-pajjiż jinsab f'din is-sitwazzjoni kaġun tan-nuqqas ta' ppjanar mill-gvern ta' Robert Abela. Huwa sostna li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jisħaq għas-serjetà fl-amministrazzjoni ta' pajjiżna u li l-pajjiż ikollu pjan fit-tul li verament jindirizza il-problema ta' traffiku f'pajjiżna. Qegħdin f'din is-sitwazzjoni għaliex il-pjan ta' dan il-gvern ma kienx wieħed ta' pjan fit-tul. Il-pjan ekonomiku ta' dan il-gvern kif istgħu naraw illum ġab miegħu splużjoni enormi fil-popolazzjoni tagħna, ġab magħha allura problemi enormi fuq l-infrastruttura tagħna kullimkien. Il-konsegwenza ta' dan kollu huwa illi maħniex qegħdin ngħixu il-ħajja ta' kwalità li kull wieħed waħda minna jixraqlu. Il-Partit Nazzjonalista irid investiment holistiku fit-trasport pubbliku, trasport alternattiv, kif ukoll investiment fis-sigurtà tat-toroq bilan li l-poplu iħossu sigur.